Is-sigurtà fit-toroq tagħna għandha bżonn attenzjoni b'mod mill-aktar urġenti dan intqal fl-editorjal tal-Journal Times of Malta kif ingħad li vettura użata b'mod negliġenti hija arma letali b'referenza ċara għad diversi inċidenti li kellna fl-aħħar ġimgħat u l-ħafna minnhom kienu fatali. L-editur ikkumpara din is-sitwazzjoni ma' meta persuna jispara arma ta' nar f'kamra mimlija nies, xenarju fejn xi ħadd probabbilment se jkun qiegħed iweġġa' żgur. Il-Times insistiet li la-soċjetà dan tafu hekk ukoll suppost l-investigaturi, prosekuturi u l-ġudikatura flimkien ma' dawk illi jiddeċiedu għalina partikolarment u b'mod speċjali il-politiċi illi qed jirrifjutaw u wettqu li hemm bżonn għaliex jibżgħu illi jitilfu xi vot. L-editur saħaq illi hemm bżonn bidla fil-mentalità u sostna li fl-aħħar snin saru diversi wedi illi l-fatalitajiet fit-toroq Maltin se jonqsu bin-nofs. L-awtoritajiet jgħidu li t-toroq tagħna huma siguri meta kkumparati ma' pajjiżi Ewropej oħrajn. Madankollu prontament l-editur saħaq illi ċifri huma aktar baxxi għaliex it-traġett fit-toroq Maltin huma iqsar. Intqal ukoll li l-istrateġija li nieda l-Labor aktar minn 10 snin ilu ma ħadmitx u ma laħqux l-aspettattivi. Biex dan lan jintlaħaq kulħadd trid jagħmel il-parti tiegħu miċ-ċittadin fit-triq wara l-istering sa dawk mixjin fit-toroq. Fl-editorjal ingħad ukoll li l-etikett bażiku u r-rispett lejn xulxin huma essenzjali għalkemm ġie preċiżat li l-leġiżlazzjoni hija kruċjali wkoll u hawn it-Times qalet li dan huwa l-aktar punt dajjef għall-Gvern.